Il-ħadd filgħodu fil-Konkatedral ta' San Ġwan ġiet iċċelebrata qudiesa f'jum l-uffiċjali korrettivi ta' Kordin. Waqt l-omelija tiegħu l-Arċisqof Charles Scicluna qal li wara din il-ħajja hemm ħajja oħra u allura jekk wieħed jaħrab mill-ġudizzju ta' din id-dinja xorta waħda jrid jagħti kont ta' emilu f'mewtu. Huwa tkellem dwar l-importanza li wieħed għandu jgħix ħajtu bħala għadba li ma tispiċċa qatt sabiex ikun ippreparat għal dak li huwa tiegħu il-ħajja eterna, iżda huwa qal ukoll li llum il-ġurnata ħafna qed jgħixu qisu għada mhux se jiġi għaliex jafu li Alla dejjem se jaħfrilhom. Charles Scicluna tkellem dwar l-importanza li wieħed jirrispetta id-dinjità ta' kull persuna u minnu u għamel x'għamel għaliex kulħadd huwa l-istess f'għajnejn Alla. Intant l-Arċisqof qal li fid-diversi żjarat li għamel fil-faċilità korrettiva ta' Kordin rabiċċar l-ambjent li jaħdmu fih l-uffiċjali mhux faċli u sostna wkoll li dan ix-xogħol jirrikjedi determinazzjoni kbira. Sostna li bil-ħila u s-servizzi tagħhom qed iwasslu biex il-priġunieri jkunu jistgħu jgħixu ħajja aħjar.